B'investiment ta' €1,000,000 għalqa żdingata ġewwa l-Mosta magħrufa bħala l-għalqa ta' Ċikku Fenech se tinbidel fi spazju miftuħ. L-għalqa li tesa' kważi daqs ground tal-futbol se tkun qed tinbidel f'pulmun għal diversi familji f'żona urbana. Ċikku Fenech, persuna sinonima ħafna mal-Maltin, għamel il-biċċa l-kbira ta' ħajtu jgħix ġewwa din l-għalqa. Fenech, li kien magħruf bħala ta' Vanġiela, għamel 3 xhur maħrub bil-pulizija jfittxuh wara li kien qatel lil Ċikku Vella lura fl-1963. Il-proġett li se jsir mill-Green Surf li hija ferra tal-Waysurf jindirizza l-bżonn ta' spazju pubbliku aħdar f'nofs żona urbana. Il-kap eżekuttiv tal-Waysurf, Richard Bilocca, qal li se ssir ħidma biex is-żona titnaddaf biex fost l-oħrajn jitgawdew speċi ta' siġar lokali fosthom is-siġar taż-żebbuġ. Qal li l-proġett se jitlesta sar-rebbija. Dan huwa ġinien sabiħ li sfortunatament ma' żmien spiċċa fi stat żdingat ħafna għaw diversi siġar ta' żebbuġ li ħajkunu din jinżammu imma fl-istess ħin b'investiment ta' €1,000,000 il-ġinien ħajkun qed jingħata ħajja ġdida. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Elix Muscat spjega li dan il-proġett huwa parti minn investiment ta' €4.5 miljun li l-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali qed jagħmel f'diversi lokalitajiet fosthom ġewwa l-Ħamrun, Ħalqormi u Ħażabbar. Is-Segretarju Parlamentari spjega li din iż-żona kienet skedata għall-iżvilupp iżda l-Gvern iddeċida li din l-għalqa tinbidel fi spazju miftuħ biex titgawda mill-familji kollha. Hija art li tinsab fl-żona tal-iżvilupp. Hawnhekk jistgħu jinbnew 5 sulari ta' appartamenti. Però minflok delilna li bħala stat għandna nagħtu dal-ispazju lura lill-komunità tagħna sabiex titgawda min-nies kollha mhux biss tal-Akwata, mhux biss mir-residenti Mostin imma mir-residenti kollha li jgħixu fl-Akwata.